Insellimlek Amy, bħalissa ninsab fil-lokalità tal-Gżira. F'din il-lokalità hawn 11 il-kandidat. 6 kandidati għal Partit Nazzjonalista u 5 kandidati għal Partit Laburista. Is-6 kandidati għal Partit Nazzjonalista huma Cardona Jeremy, Hewitt Wayne, Mikallef Carmelo, Muscat Joseph magħruf bħala Joseph Mary, Rutter Victor u Xkembri magħrufa bħala Attart Previ Graziella. Il-5 kandidati għal Partit Laburista huma Borch Manxe Konrad, Camilleri Joseph, Ketkuti Neville, Gallia Joseph u Manġon Ralph. Daw kienu il-11 il-kandidat għal-lokalità tal-Gżira. F'din il-lokalità ma nġabrux 2586 vot minn 8156 vot li jfisser 4.1% tal-voti iktar mill-elezzjoni lokali fl-2012. Nadin linja lura lilek Amy.